l-20 sena tal-ikirix min april fuq 1. ħarraċ it-tender għall-izvilup ta' t-tini interkonnekter bejn Malta u s-għallija b-investiment ta' 25 miljon euro. Danwara wara li ftiċurilu l-kumpanija tal-Gvern Interconnect Malta laqat id-deċizjoni tal-autorita tal-Ipjanar li ta' prova l-permessi brabta ma dan il-proġett id dipartiment tal-Kontratti ħambar li dan it tender multimiljonarju si għalaq fi 16 april li ġej fi 19 ta' u dan wara li sa' 28 ta' marzu li ġej jala izmin għal kjerifikazzjonijiet. L-offerti se jkunu għetin fid kol fi data tal-eluq ta' tender għal-ħabta tal axra Il-proġett approvat -e ta' t-tien interconnected inkludi xoll meħtieġa għat ejta kabels fuq l-art u għankaf iħ -eh il-bahar bejn Malta u Il-kabel f'dan il kas se kun għet min rota differenti min l wieħed wijħet li bedaj opera fl-2015 u b'distanza sigura bejnietum. It-tini interkonnekter jinkludi 99 km ta' kabel il bahar u se opera b'voltaċ ta' aktar minn 220 kV. Sadan it-tand dwar dan l-istess proġett f'ti Tilu Interconnect Malta ħarġet l offerti għal 23 km ta' kables fuq l-art, fil-matab u anki fraguza f'isqallija. It-tini interkonnekter għal pajizna se si jiprovdi l kapaċità meħtieġa biex jisir investiment faktar sistemi ta' enerġija rinnovabli gbar, kien fuq l-art u anka offshore, fil waqt li jelqa domanda tal-futur fil-produzzjoni tal-elettriku. Dan l-investiment mistenni esta u jibda opera, sa' sentejn oħra.